Meta sar il-ħin, Ġesù qgħad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u qalilhom. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbagħti. Għaliex ngħidilkom. Din l-ikla min issa nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. U qabad kalċi ratt il-ħajr u qal. Ħudu dan il-kalċi u aqsmuh bejnietkom. Għaliex ngħidilkom. Min issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħalħobs ratt il-ħajr qasmu newwilulhom u qal. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi u qal. Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li jixxerret għalikom. Imma ara, id dak li se jitradini qiegħda miegħi fuq il-mejda. Għax tassew li bin il-bniedem imur kif hemm maqtugħ, imma ħażin għalih dak il-bniedem li jitradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin minn minnhom kien se jagħmel dan. Inqalet ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma hu qalilhom: Fost il-pagani, islaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li ħadmu s-seta fuqhom isejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk. Imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżar wieħed. U minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax minnu l-akbar, dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi. Mhux dak li jkun fuq il-mejda, imma jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad. Intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi, u bħalma missieri ħejja s-saltna għalija, hekk ukoll jiena nħejja għalikom biex tieklu u tixorbu fuq il-mejda miegħi f'saltnati u toqgħodu fuq it-tronijiet biex tagħmlu ħaqq mit-tnax-il tribut ta' Iżrael. Xmu, xmu, ara, ix-xitan ridkom f'idejh biex jgħaddikom mill-arbil bħall-qamħ. Imma jiena tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti mbagħad, meta terġa' lura sewwa, wettaq lil ħutek. Allu x'mun. Mulej, jien lest li miegħek niġi saħan sitra l-ħabs, lest li nieħu l-mewt ukoll. Imma Ġesù qallu: Ngħidlek, Petru, lillum qabel ma jidden is-serduk tkun ċħadd tal-tliet darbiet li inti tafni. Imbagħad qalilhom: Naqsitkom xi ħaġa meta battkom bla borża u bla ħorġa u bla qor? Huma weġbuh. Ma naqasna xejn. Qalilhom Ġesù: Immissa, min għandu borża qis li joħodha miegħu, u min għandu ħorġa wkoll, u min m'għandux sejf ibih il-libsa ta' fuqu jixtri wieħed. Għaliex ngħidilkom, jeħtieġ li jseħħ fija dak li hemm miktub, ġifieri li kien madud mal-ħżiena. Ta' bil-ħaq, dak li hemm miktub fuqi jseħħ. Qalulu d-disċipli: Mulej, trid nagħtu bis-sejf? Qalilhom Ġesù: Biżejjed. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ u d-disċipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk, qalilhom: Itolbu li ma titħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbiegħet minnhom daqs stefa ta' ġibla u nxteħet arkub teħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid, warrab minni dan il-kalġi. Ista tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Der lu anġlu mis-sema biex jagħmilu l-qalb, imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa akbar. L-għaraq sarlu bħal qittar tad-demm miċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb mar ħdejn id-dixxiplu u sabhom reqdin minħabba s-swiet ta' qalb u qalilhom: Kif? Irqattu? Qumu itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Kif kien għadu jitkellem, waslet ġemanis. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda, wieħed mit-tnax, u dan resaq lejn Ġesù biex ibusu. Imma Ġesù qallu: Bew sażil Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Dawk ta' madwaru meta raw x'kien ġej qalulu: Mulej, trid nagħtu bis-sejf.
U wieħed minnhom ta' daqqa ta' sejf lill-qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-lemnija. Imma Ġesu qal: Iqfu, biżejjed. U meslu widintu u fejqu. Imbagħad Ġesu qal lill-qassisin il-kbar, lill-uffiċjali tat-tempju u lix-xjuħ li ġew għalih: Iskom ħrixtu għal xi ħallil, armati bis-sjuf u l-bsaten. Meta kont inkun magħkom kuljum fit-tempju, ma meddejtux idejkom fuqi. Imma dini s-sija tagħkom u s-seta ta' tlamijiet. Imbagħad qabdu lil Ġesu u ħaduh magħhom u daħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir. Petru baqa' mirxi warajhom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru, Petru mar qad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda qaddejja waħlet għajnejha fuq u qalet: Dan ukoll kien miegħu. Iżda hu ċaħat u qalilha: Mara, anqas biss nafu. Wara ftit raħ xi ħadd ieħor u qallu: Intu ukoll wieħed minnhom? Imma Petru wieġbu: Le sieħeb, minix. Għaddiċ siegħa u reġa' kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid: Iva, tarsew dan ukoll kien miegħu, għax dan ukoll mill-Galilija. Iżda Petru qallu: Ma nafx intajt sieħeb. U minnu fih, kif kien għadu jitkellem, is-serduk id-den. U l-mulej dar u ħares lejn Petru. U Petru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu: Illum, qabel ma jidden is-serduk, inti tkun ġa ċħatnit lid-darbit. U ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. L-irġiel li kienu qegħdin iżommu lil Ġesu bdew jadduh biż-żufjiet u jsawtuh. U għattew l-wiċċu u bdew jistaqsuhu jgħidulu: Aqta minn tajilek din id-daqqa. U għadu jgħajruh b'ħafna kliem ieħor. Meta sebaħ, iltaqgħet il-ġema tax-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u ħadu lil Ġesu quddiem is-sinedriju tagħhom. U qalulu: Jekk inti l-Messija, għidilna. Iżda hu weġibhom: Jekk ngħidilkom, ma temnux. Jekk nistaqsikom, ma twieġbux. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-koll qalulu: Int mela li bent Alla? Qalilhom Ġesu: Intom stess qegħdin tgħiduh. Iva, jien. U huma qalu: Xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda? Għax smajnija aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġimgħa kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu: Aħna sibna lil dan il-bniedem qiegħed ixewwex lill-ġens tagħna li mhuwiex iħallil lil min iħalla 16 lil ċesti u li qiegħed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu staqsieh u qallu: Int is-Sultan tal-Lut? U hu wieġbu: Inti qiegħed tgħidu. Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies: Ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem. Iżda huma baqgħu jinsistu u jgħidu: Qiegħed ixewwex il-poplu u jgħallem fil-Ludija kollha, ibda mill-Galilija sa hawnhekk stess. Kif sema dan, Pilatu staqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilija u meta sar jaf li hu kien min-naħa li kien jagħmel minnha Erodi, bagħtu quddiemu, għax f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna meta ra lil Ġesu, għax minn dak li kien sema fuq u kien ilu żmien jixtieq jarah bit-tama li jagħmel xi sinjal. U għamillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġbu xejn. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi flimkien mas-suldati tiegħu beda jiżabilħu u jgħaddih biż-żufjiet, libsu libsa ta' kuluri l-għellex u reġa' bagħtu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejjaħ flimkien lill-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu qalilhom: Ġibtuli quddiem lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixewwex il-poplu. Ara jien sħar ixtu quddiemkom fuq l-akkużi li qegħdin jiġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħtija fih. U anqes Erodi ma sab għax reġa' bagħtu quddiemna. Qegħdin taraw mela li ma għamel xejn li ħaqqu l-mewt. Għalhekk nagħtih iswatu nitilqu. Iżduma qabdu jgħidu l-koll f'daqqa.
Għatih il-mewt lil-dan, itil inna l-barabba. Dan barabba kienu tifawħ il-ħabs minħabba r-wishta li kienet għamed fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi riet li jitlaq l-ġesu, ulla liħnu reġa kellimom. Iżda huma qabdu jajtu aktar minnu jajdu. Salbu, salbu. Għattilet darba għalilom. Imma dan xamil ħażin. Ma sibt fi ħebda ħtija li ħaqqu l-mewt. Mela nagħti ħiswatu nitilqu. Iżda huma b'ħafna jgħid baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun msallab. Sakemm fl-aħħar għaddiet tagħhom. Għalhekk Pilatu qatagħha li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri lil dak li kien mitfuh il-ħabs minħabba rewwixta u qtil. U lil Ġesu tagħulhom bħalma xtaqgħu. Huma wsejrin bih. Qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u qabbeh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabtu fuq sidirhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lehom u qalilhom. Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku. Iżda jibku lilkom infuskom u lil ulidkom. Għaxara. Qatt jiġi żmien meta jgħidu. Ħin ja dik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad bdew jgħidu lill-muntani. Aqgħu fuqna. U lill-għoljiet. Ordmuna. Għax hekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tzokk meta għadu aħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħadhom għall-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu u lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Imbagħad tellgħu x-xorti u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħaj salva lillu nnifsu jekk hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-suldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh newlulu mbitt qares u qalulu: Jekk inti sultan tal-lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kidba li kienet tajt: Dan huwa sultan tal-lut. Wieħed mill-ħatin li kienu msalbin miegħu beda jgħidlu u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż l-ieħor ċanfru qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna? Tagħna hija ġusta tassew, għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma minna. Imma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-salna tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew, ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Għall-ħabta tas-sitt siegħa waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa siegħa, għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju ċċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajjat b'għajta kbira u qal: Missier, fidejk jinnerħi ruħi. U kif għalhekk ħarġet ruħu. Iċ-ċenturjun, meta ra x'ġara, beda jfaħħar lill-Alla u jgħid: Tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw, meta raħu dawn il-ġrajja, reġaw lura jħabtu fuq sidirhom. Daw kollha li kienu jafuh, għadu jaraw kollox mill-bot. Hekk ukoll xi nisa li kienu ġewwa rajh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. U kien hemm wieħed jismu Giuseppi, membru tal-Kunsill, ma raġel tajjeb u ġust li ma kienx qabel mal-membri l-oħra f'dak li riedu u f'dak li jagħmlu. Kien minn Arimatija, belt tal-Ludija, u kien jistenna s-saltna tal-Alla. Dan marant Pilatu talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżlu mis-salib, kefnu fl-iżar u qiegħdu f'qabar maqtugħ fil-blat li fih kien għadu mat-tqiegħa tħadd.
Dakinar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien għoddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilija ma' Ġesu marru wara Giuseppi u raw il-qabar u kif kienu għedu il-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fwejjaħ u l-mirra. Is-sibt għaddew fil-mistrieħ skont il-preċett tal-liġi.